Il-ftehim bejn il-Gvern u l-operatur tat-terminals tal-Port Hilles wassal biex tiġi rinunzjata l-ħidma bil-krejnijiet magħrufa bħala l-key cranes li jħottu l-containers f'Terminal 1 li tinsab l-aktar qrib ir-residenzi. Dan hekk kif mill-2004 il-Port Hilles kellu l-permess li f'każ ta' espansjoni jaħdem aktar il-ġewwa lejn ir-residenti. Bil-contractual agreement li kien sar fl-2004 l-operatur privat kellu dritt li jopera bil-key cranes minn fuq din iż-żona ta' Terminal 1. Kif wieħed jista' jara hawn ir-rails hawnhekk u kellu kull dritt esklusiv li seta' jagħmel key cranes. Għalhekk dak li ħabbar il-Prim Ministru it-tnejn permess tal-ftehim ġdid mal-Gvern ser ikun qed ifisser serħan il-moħħa residenti Birżebbuġin li l-krejnijiet ma jistgħux jaħdmu l-aktar viċin ir-residenzi. B'hekk ser jiġi żgurat li hemm żona li tilqa' bejn il-Port Hilles u Birżebbuġa li bil-ftehim tal-2004 kienet medda u issa mhix ser tiġkien. Dan fil-waqt li hemm qbil li l-vapuri magħrufa bħala Ro-Ros ma jibqgħux jaħdmu f'ħinijiet ta' mistrieħ. Intant, is-Sindku ta' Birżebbuġa Scott Camilleri tenna dwar l-importanza ta' dan il-ftehim li flimkien ma' proġetti oħra li qed isiru fil-port ser ikunu qed isarfu għajxin aħjar għal Birżebbuġin. Irdu naraw li dan il-proġett fost ukoll il-proġett ta' shore to ship ser jgħinu sabiex itejbu l-kwalità tal-arja, itejbu l-kwalità tal-ambjent fil-lokalità tagħna kif ukoll innaqqas l-inkonvenjent tal-istorbju għar-residenti tagħna. U dan huwa kollu parti minn kullana ta' proġetti ta' pjan ta' irkupru mill-Partit Laburista sabiex il-lokalità tagħna tirriġenera ruħha u tkun terġa' waħda kompetittiva li tipprovdi kwalità aħjar għar-residenti ta' Birżebbuġa.